Hemm dispjut bejn parent u skola fuq inċident li nqala. Il-parent middera mar il-Ministeru u daw minflok dialogaw ma' dipartimenti għandna l-lajbirek l-direttorati bl-uffiċjali b'kollox minflok marru hemmhekk ħajjaraw x'inhu ma l-affarijiet. Qabdu marru l-iskola u għamlu storbju sħiħ. Aħna protestajna mal-Ministeru, aħna il-Ministeru għamilni lu ċara. Il-lewen qed tlatituni l-arroganza mhix aċċettabbli fl-iskejjer. Kellna risposta da' wieqed qalu li mhux vera għamlu storbju sħiħ. Ma ta' fil-fatt ta' n-nis mux jekat jajdu l-istorbju s-jistar. Aħna rġajna wieġibna, mhuwiex ir-rwol tagħhom illi jitlu f'inċidenti ta' dat tip. Ir-rwol huwa tad-direttorat. L-edukazzjoni għandu tliet direttorati bil-uffiċjali kull wieħed. Jużaw lilhom, imorru għandu n-nies u daw jinvestigaw sema jekk hemm xi ħaġa ħażina jinvestigaw. Mela mmorru noqogħdu bil-ministru tal-Ministeru deħlu jiġu friskejjel u nagħmlu storbju sħiħ.